Radio Malta jena għatmana jissa għal-din l-edizzjoni tal-program ta' għan għal-kulħat il-psikiatr dr. Mark Xwireb. Insellim Giorno, il-ħodwa tajbarillek. U s-semmijak F'dan il-program. F'l-kimijak sejrin it-kelmu dwar, f'titilu għet ta' forse n dwar xaħġu ħraq li x-inħallu dan l-ikraħ ta'na li nħamġu jek kem xie, ma' nafxie diffukultajiet psiko soċjali, ma' nafxie stawikonu. Bix namlu ek, ma' n-somma, kontetni ċajta xiftitu kol għalix. Ija, kusjoni ta' as, forsi għaparti għaffariet uħra. So, mużenit l-ufija. Jista' jkunu kol. Mużenit l-ufija. Naqra, naqra, mħawad, jman sobet, mħawad, naqra, jibba, ma jista' jkunu. Ma jgħalx li zot fuq xiex konna din nitkellmu. Mela, din l-edizjoni tal-program tal-lum, sirin saqsi din id-domanda. Għaliex? Għawn personi illi jattiraw jew relazzjoni d-ħzina, jew personi tossiċi ikunu jisom kalamita għal dawn it tip ta' nis joħorġu minn situazzjoni u kemm li nejlek jitħlu foħra inklus ħbiberi jiġi fir mhux qed ngħid biss relazzjonijiet intimi imma anki ħbiberi illi jista jista' jkollhom illi jkunu b'dan il-mod għaliex. Mela, għanibdow mill-definizjonijiet. Jiena nobot nidġudika n nies U dan ma najdux bis għax l-unika wieħed, ma najdux jena għalix jgħal opinjoni tijaj. Il-labeling hija ħaġa mux maltija biss imma hija ħaġa universali. U t tendenza tkun, u iva, għax dakek, għax mm, dik nervuza, għax dik dak tit-toqot ta' t-tenċ tajta x-ifur vulkan. U kommenti għek. meta n-użaw din il-kelma toksik din hija kelma li ħarġet nasepina bl-internet u bil-social media. Kollu xanna toksik. U eżat, u din l-problema. Naħseb il-punt ta' tluri tikun, li il-bniedem intrinsikament, intrinsikament jista jimbidel. Allah jar, jow eħu ħanajdu, kullħat għandu, kullħat jitwilet, bil-potenzjal illi kollu ċert esperienzi jitalem minnu u jimxi għal-ħajja aħjar, ħajja iktar rewarding. Ija normali. Normali, pero ħat maħan, pero għem ċerta, I have to qualify this, għem ċerta najdu għek kondizjoniet, number one. ħat maħan l-ħajja perfetta, ħat maħan li l-ħajja mandiċ l sfidi taħħa u l kriżijiet taħħa. U bħal maħdajjem najt, il kriżijiet u m-opportunita biex aħna immorru għal level li jmiss. Ġifiri min jaħseb li l-ħajja ħaj kollu ħajja perfetta, jew li l-flus iġibuk kontent, jew li jinti għandek l partner, jew li jinti għandek l job. Somehow, somewhere, something is going to be a mess. Ġifiri, pal jġini, per esempio, f-muxi, Elon Musk, per esempio, nisbħal Donald Trump, nisbħal Putin, nisbħal Berlusconi. Nis bħal Sofia Laurent, per eżempju, dan ma nis ta' għandhom ċerta biex ngħidwek know-how, għandhom ċerta kapaċitajiet, pero meta wieħed jibda jħaffer u jħaffer u jħaffer, tar li kulħadd għandu l tiegħu. Jiġifieri labeling noqogħdu attenti. Irdu dali ħanajt din il-kwalifika li rid nagħmel, jiġri kulħadd għandu l-potenzjal. Noqogħdu attenti li dali ħanajt mhux ngħid ah żgur u l-marek u t-tiflek u noqogħdu attenti, let's go in with an open mind. Pero ħanati ċerta biex najduwek Hiel, ta' toxic relationship. Mela, toxic relationship din dan huwa terminu li ħareġ fid desajnijiet fil-fat, fejn persona tajt, għara, il-problema edha fuq il-persuna, i iġġelni nħosni ħazin, i iġġelni ma nizviluppax nir l taħarni, t-overpower jani, t-dominani, u għallura, xini biex najduwek il-reaction get out, get away, aħrab. U għawnek il-periklu tal-labeling, għaxek jiena ħanati tabella, il-tendenza jiena li tabella ħateħel. U għallura nżommu l li dal ħanajdu, kullħat jistajħadem fuq. Mela, xinu ma biex najdu għek? Is-sinjali illi inti jgħat f-situazzjoni tossika, najtu to kol, illi għabbel konna namlu għek, so jentin nisma jistaw xirawni, ma we point our fingers. Illi dakek, illi dikek, u jiena perfett. Issa, nirrepeti, repet jiena miexet najt il-li mem situazzjonijiet ta' moqrija, ta' bus, ta' stupru, ta' bullying, ta' ta', ta, ta, ta izolazzjoni, ta' whatever, ma' għadir jivirdan u għazin, ovvijament, u jħet jihul passi. Pero, il-mistoqsija, xidrabi, jista' jkun hemm li qed nagħmel xi ħaġa jiena mingħajr ma nintebaħ din agent inha mhux biex ngħidu biex nagħtu il ħtija This is not about blame u fit-terapija meta wieħed jagħmel analiżi anke n-nifsu. di mhux għax jien għandi tort u int għandek raġun jew inti rbaħt il-premju jina le. Immem ċerta biex ngħidu hekk sintomi, red flags kif ngħidu l-Inglisi li wieħed irid iżomm attenti li Is-sitwazzjoni, għalik preferi nitkellem fuq id-dinamika, is situazzjoni fil-family therapist, jemmen ix family therapist, therapist ma kollegi ti għaj, per li jahmu fil-crisis team, ta' kull jum jaraw il dinamika iġveri, is-sistema, li l la systemic therapy, tal-persuna, per esempio, il fil-axija, kienem ġuvni, kontra għak il-ġenituri. Allora, Mux għax tort tal-ġuvni o tal-ġenituri, imma il-sistema kif nħolqot. Allora, meta wieħed jitħol, janalizza, ħajtu ta' kull-jum, b'dan l-atteġament isma jena mux għet Mr. Mrs., biex nip-pontarilek neċessarament għax tort tijak, ejja għan bil-għeda. U jena, in-nies nistedmu, podġi bil-għeda, per eżempju, jow jitkelmi, jow jiktbu xie affariet, jow ipinġu, per eżempju, ipinġu, mammi d-dati u ma l-lista tal-affarit li dejja dejakom, jew ma U dan il- biex najdwek din l-karta tkun mot, forse t-instemman għar infantini, ma tajċ kem taħdem. il jow jissolvu għon bejni tum jew jow jirrikjedu għallajnuna professjonali. Is, ħagħu għrafu il-professjonisti, il-professjonisti huma ma trejnjati, therapists, nurses, social workers, biex najdwek it il il-team kollu, counselors u kol tal-skola, l, l uh, teachers, biex ma jgħatux minajr ma jkunu semaw il-ġiċ jew it t u terapista trained jew tabib psikjatra trained il-linja titkun kemm jista' jkun imparzjali għalek jekk inti għandek konflitt ta' interess għalek diffiċi ta' terapija mal-kuġin tijak, jow mal-neputija tijak, jow maħuk, tista' tejn, tista' biex najt tiftaħ il-bibin biex tejn il-persuna, għax u kunem l-emozjoni, kunem l-konflitt of interest, jow jinn per eżempju, inti, suppost teknikament, inti t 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 Ħafna t ħafna t t t t t t u jina fittisht fuq l-internet u tafxiex. Din il-lista, eżda, dawnu ma, nismi, dawnu ma. U importanti li nitkellmu fuqom, naħseb għandhom l-użu toxic, narcissist, etc. Imma irridu nikkwalifikaw, u noħdu attenti. Ġviri, ħafna nisa, per eżempju, u dina tiġi ktar fin nisa, per eżempju, kuna dej separaw. Għax il-raġel ti għaj star għarax għandu 1, 2, 3, u fittisht fuq l-internet. Noħdu attenti. L-għol dawk il-questionnaires mu miex neċessarjament autorizzati. med who Mux neċessarament ikunu validati senċentifikament, u jien għandi ċerta rabja, u ħan-għamil kwestjonir għan ħattijħor ovvjament l-emozjoni ħatħaw għad raġuni Nir-repeti, muxet najt l-nisa, muxet ibbatu, jow n-nis muxet ibbatu. Muxet najt, muxet njemmaj, jow mandom Allura xjamlu għed, imuran terapista, il-terapista għali għali kem għali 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 dak il għali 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 naħat minn innannu man manneputi kontra il-mami u l-partner. U l eks tal-mami mal tzija kontra nannu. Ġveri kunem dawn il-biex wek komplikazzjoni d-gbaru. Dan ikunem ħafna ħafna snin ta' weġat. Kris li ma jmorux il-tġijiet, ma jmorux il-preċetti ta' nis il ma mudijiet. Ġveri maġinaw, ġveri il-Christmas, ġveri li kunem ħafna zbatija. Mela, biex neġu għal-punt. Terapista li għu għalija, għat maħa ta' għandek raġun li għet jistajtu, isma mill milli għet tajt jider li jem fuq għet Ma' nafx, imma ta' jep li għet iġib il-parti l-ohra. U min ikum muġuħ jgħajt, għem la terapist għal li għandi raġun. Le, muix minnu, u għalek għet attent, jina ma' nistaxin kunna fezzattament il-persuna l-oħra, jekk jina ma il-persuna l-oħra, ma smajċ il-persuna l-oħra, ma kellix input issa bl-email bil-kitba online, idealment kun face to face. M'a naħseb daka importanti u kollax ħafna drabi lix importanti najdar. Għax inti jina mortant t terapista U terapista għalt li li jinti narcissist li fil-fat. Ovvijament, il-problema għadħet xiġifiri, għad maratni u kunem ħafna minn dal-aggravation. Ma għawnek għed jisek il-sostni puntu kol li fejn fejni kunem difkultajiet ta' kopja, ta' relazzjoni. Ta' principala, jow impiegat ma' principal, jow teacher ma' headmistress, jow <tcaliling> treat, <tricit> jow footballer ma' l-coach. Ġifiri, għan kumxar. Tmur għal ftit sessonijiet wahdek biex t-tekki li għarrabja, jow. Ġertum ġiba li għandek inti, imma jek trit xaħġa f'dik il-relazzjoni, anki jekk il-biberija tidu tamlu għaf l-imkien. Ekku, u jekk persona mux kapaci, mux kapaci mux għax nisin deficienti ta' jow ignoranti, xitrabi tant ikunem emozjoniet li ta' jep ikunem a third person, ħabib, ħabiba, u għalek u forsi l-op tfal, ma' li t bil-eda, t-pingi l kull persona uħra jkun per esempio, l-student u il-coach captain tal-futbol, tal-volleyball, whatever et nivvinta. il għajt għajt jisma, jien għandi daw li xuż, 1, 2, 3, u jiena nħoss nah li ABC. Nistow pliż nivvalidaw minn għajr ma nippuntaw swaba, xie dal li għanajd lek, għax jien nikkritika li lek, imma da kif għet nħosni jiena. Għafna nisna id if iskom għafna rabi għamlu għu kolla, ġiħan kelli l-Ingilterra, iġibu kaxa ta' zraben tal kartun jikdbu laffariet fuq il-post-its klimza, u jipodġum fil-kaxa, un bat għandu l fuq di, juħorġu wahda minnum ekkis għal-lotterija. Għan jutraċi tant. Għagħa figurattiva, però tant importanti għan f'dik il-kaxxa emmek li għadu għoddimek, edha biex tajt isma, jena mux kontrik, jena mux għet nittimbrak, mux għet nakkużak, imma eja let's explore, għax wara kollox, jena għandi opinjoni. Inti għandek opinjoni. Għeket najlek xidrabi. Għeket najlek xidrabi. Għeket najlek xidrabi li kollok lajnuna professjonali, imma l-ideja huwa dan: isma jena għandi opinjoni u int għandek opinjoni, pero flimkien nisun oħġu opinjoni aħjar, u la tijaj mi tajba, u la em l-opinjoni aħjar. U jahsa dan u għal-basis ta' family therapy, problemi l-orti, ġiliet ta' businesses, problemi ta' wirt, separazzjonijiet, il-kunċet ta' krizi fil-fat, u jgħet mill krizijiet meta ma' jkunemx din id-dinamika, meta jkunem il-labeling, u saħan si jiva, il-nis jistow jaslu għas suicidju, jizolaw ruħom, jitjogdu għakontra d-dinja, u għallura eħja għan fuq warning lights, bozzots, homor, illi situazzjoni ja tossika. Inti taf, Kristina, għal kelma no boda. Ema edha, mekku rridu nittak li għawa, naqdu l-barri minn runu. Number one, rabja kostanti. Letteralment, tittuqot attent, meta titħol id-dar, jow toħroġ mid-dar, jow tamaxa, bl-inglis jem espressjoni, treading eggshells. Letteralment, miexi, Fuq kartun fuq il-bajtek. Li tal l tal-laħran stajtje jew ta' xi ħaġa għax il-persuna sħassa tfur. Tiżbruffa. U allura dak għu warning sign wieħed li jem situazzjoni tossika. Sitwazzjoni oħra illi forsi tista' tkun tossika u nagħti eżempju. Jiena. ma tossika ma jista' x'ikun il-parti l-oħra forsi għaddejja minn diffikultajiet. Ġim mhux toxicity. Ekku, ekku. U fil-fat, u għalek nipreferi, għalek nipreferi ma' nuzaxiex, jena situazzjoni, situazzjoni għanħelti ta' krizi, jena nipreferi kelma krizi. Għarra situazzjoni ta' krizi meta jena, ma' li dar jow ħriġna fl-imkien. Morna party, morna teach riċeviment ta' xol. U jena msarni nifsaqajja il raġel il-boyfriend, ħajiz broffa, ħajajt u ħajorġ il-barra. Jow ħajajt, isma, jena irrit il-li jiltaqam għal-bostija, jgħandi l ġdijt, irrit namil impressioni tajba u make insomma, l-bist, u fwejja, u xriket, u whatever, u jewelry, U please, please, il-lum tamil xanati Dawnu maffajtu għan nistajġru, jo per esempio jgħajt, irrit nitla, u jgħajt nintroduċiħ l għaj, u jgħajt l zgur, għan zgur, t-tħabbe bħafna U jgħu, t immaġin, l-ansjeta, ġivir immaġin għaw xaħġa, jgħisot u għostamena. U jgħu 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 O ħanajt l ewwel dawn huma din iż-żerrija ta' kriżi serja. Ħa nerġa' nagħti in-number, għanna na għandna tarif xejn li huwa 6, 3, 9, disa 9. 9, 6, dan huwa helpline, dan huwa crisis line, skużawni, mhux helpline biss, 3 u 24-7. Aldaw għal il-pariri, mela danna bodza saħamra number one bozza ħam ta' miex normali. Assolutament, ma naħjina li xil timur barbecue. Ma li xil timur barbecue. U msa' nifsa' għajja, najdil għal-mar esma u paċen sessa, please, jina irtin kellem il-principal tija, il hija mara, hija mara, hija mara, u mbattaj lek kil tal-lum rajta bizzejet, dan u għaffert ta' kol-jum, dan u għaffert ta' kol-jum. Għifiri li jisiru forsi jemmessemie jemmek li jistaw jidentifikaw dawnu ma' izzerrija ta' kull krizi biex najdu għek. Xi zbilanċ fid-dinamika tal ta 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 relazzjoni, jew relazzjoni ma' persuni oħra, jew ma' gruppi oħra, jew miegħi nnifsi u nitkellmu fuq wkoll. Jew mal-passat preżent u futur. Ma jekk persuna mandiex il persona normali, normali, ndeja nuża il-kelma, imma, em... persona fl-istess sit situazzjoni illi yes. yeah. hija minna fil-maġġoranza tan-nies. Forsi ħaj id imma mux e iġveri jinti ma turix l-id-dejqat, un bat forsi id-dar, u s li l jew jow s kemm kem ħas-sejtek kem f'dik f'diki situazzjoni. Illi jinti jibbler tawt dak li kuna d minġo b'dak il-mot. Zit, zit naqra alkohol

Għaliex inti tħossok ek letteralment ju trading eggshells? Il-persuna tista tkun depressed, tista tkun ansjuza, forsi t-trobbija taħħa kienem ġenituri u ġenitura l-istess, forsi For i ir-rabja tal forsi i taħseb iżzejet. nati eżempju, iħor banali li ġara dil-ġemma, u s-sanu għot nitħol fil L-alkohol, per eżempju, u l-kokain, u l marijuana by definition, iġibu kiktar sospettus xidrabi, issa. Emmin u lew, jimman ix-xrob, xoħta, man in-source, jnjur, un-għamil bracket li flasha ta' jannar tal-2020, il-World Heart Foundation ma' WHO ħarġet s-arrija globali fejqalet. Alkohol mwix indikat ta' s-saxħat iftakar għabel, kon għajdu t sambit, dak indikat biss jek għandil ma' mid-dedi kuti, first-degree relatives, illi kellom għallar s-għatta t-tak tal-qalb. Anka dawk, zittu koll-enerġi drinks illi ġibek iktar impulsiv, qed tinkweta fuq xi ħaġa tax-xogħol. Insejt forsi t-tifla ħallejta ma tafx fiex kien ħadd minn paċi filu qeda ma' dak u marret libset hekk. Affarijiet ta' kull jum Mela dik abbozza ħamra number one. Li inti tħossok illi ħalla jew kelma ma jew kelma żejda għax ħa jagħmel xenata. Itolbu l-għajnuna. U s dawn għabajdu għaj, Kristin, għaffart rimedjabli ta' u ġveri ottimisti. għattimisti u dawk li persona ma t-istax toħrax minnom, issa għankunu ċari da nina na kommenti għor. Aha, Mark, ta' mort tant it terapist tal-crisis, terapist li batni, ma' mor darba ma l minut. Minu, l-għol da' terapija mux ma tiġi ta' darba. Veru, nishti u li kiku għanna da' ta' faqqaw suba. Nifda' na' number one. U number two, na' hopna id minn nis, Kristin. Sadit ta' ġemma mot, sadit ta' xar mot, sadit toxrin sena mot, jħu jħanna jkollna koppi, per dom nis 45 sena. Taħseb li kollox għaddej fuq rubini. not necessarily. Pero jgħan għajdu għang oġġettivi realistiċi ma' temistiċi Din, dawnu ma biex għajdu għek. Stimoni, dawnu ma opportunitajiet fil-krizi. Fil Mena, number two. Li jiena per eżempju, jena għandi top, għandi t-shirt nħolb nil U t-shirt u għavjolat nivvinta. U immur għal-partner t jew jgħu immur il-xol, li, li data tal bank l warax li ara kemmu kemmu buffu. U jiena, inħosni ovvjament, embarazzant. U bat, jajdu lek, jekk inti verament tirrispettani, ma tilbis, ma tilbis, jiena muxa tnajċa ċaċa skullata, ta' assolutem, jiena tnajt, per esempio, t-shirt, mis, whatever, l-inti ma U l-implikazzjoni tkun, jekk verament inti tħobni, tilbsux, u inti xtajt, l-le, jiena rritin hobbu, ku, jiena ħan manipolazzjoni, diġa hemm element ta' manipolazzjoni sa hemm mod u mod kif wieħed jitkellem hemm mod u kif wieħed jgħaddi l-argument. Imma diġa eżatt, allora jiena kull darba nqum fil u niftaħ il-gwarda robba biex nilbes it-t-shirt Oh, hold on a minute, jew ħaġa oħra. Illa ħwa dan il-bist ħirġin Jurnaqdu attenti, noqdu attenti, għax dan huma affarijiet. Ma dik tista' tkun mhux qed ngħidlek li kollox, mhux qed ngħidlek kollox li tkun... Jinnaf. Jina mhux qed ngħidlek li kollox jien qed ngħid li ħadd ħaġa tkun. Ma żilx il-wejja ta' adattanti. Assolutament. Imma jiena mhux qed ngħid affarijiet ta' darba, jien qed ngħid ikun hemm klim disprezzattiv u din bozza ħamra ġveri li jena number two nkun kondizjonat f'dak li namel nilbes whatever. Ovjament, nat eżempju banali. Jek jena għandi t-tifel u t-tifel tijaj, et jitkellem blikkel ġoħalqu. Ovjament, ħaġa bazika, edukazzjoni, lek mux etnajtek, mux etnajtek. Imma anki l mod kif nikorreġu t-fall, kem minti, pastas, għatmaħat irnexxi fil-ħajja, għaraħuk, għaraħtok kemm t-studja. Intħatib għabahnan dawni għassu ma z-zerrija, dini ta' bidu ta' kriżi u ħafna tbatija. Da u dawni jasra, it's not rocket science, they are very simple things, da ta' għasem bżonni kollok ta' kol -orti, -orti, bi imma daw għaslu għal-kriżi, t-ġveri li jindajem nik kritika. Jow, per eżempju, meta jkolli bżon lajnuna tijak, jajdu, għaz għazgur mux ovja, dak kollu tortijak, mela jena, per eżempju, kasiħor, daw liġdu ta' kull Il-orti, mort il-orti, kelli problema bil-xol, jew bil-business -bil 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 partner il-business partner ħadd il-flus seraq li se u dalam whatever. Immur id-dar biex ikollin naqra wens, għant il-mami tija, jow il-papa, jgħidlek, ozgur, inti xprużontu, senti inti mux dejjem, titħol għal-jom, noħdu attenti, għax jistaw iweġġaw in nis u dawn huma the raw emotions, dawn huma il breddan mbatt dan u għal-ħobs u l-bad bredda mbatt li nanaw kull-jum, Kristin, fil-is, dizzu għatu jisajt. Li ovvijament jieġu iktar komplikati, għax namlu, jina biex nikkopja s-self-esteem bax, ma nħammur nixrop, għanħos ni tajja, għammur nħuħer għal-linja kawkej, ħammur prova nil-lap, għammur ni gamblja, għammur namel xaħġ, jino, għallura, u jħet jiprova, joħroċ. għandu l-potenzjal biex jimxil il qoddim Problema hija Is it too late? It's never too late. Imma iktar ma tidħol fija pat sokko, kolesterol, pressjoni, l-kalfarit kolla, SLI, fibromalġa, iktar ma tidħol, iktar diffiċli, pero it's always dejjem personal tista tista timxil u d-din. Għanif ufti tal naftit reklami, nisimaw u missa meta nġulura, nkunu nistawin u jġbu kol anki ftit kommenti bil-WhatsApp li diħlin minn antisemijata. Christine delicata, għal Here are a few tips on what to do to furnish and finish your home. Actually, only one essential tip. Be Home in Hazebuch. A large selection of sofas to choose from, loose furniture, carpets, bathrooms, tiles and much more. Be Home, Imdina Road, Hazebuch. Your home, Be Home. Orqod bizzeje, ġisimna jeħtiġlu bizzeje t-irqatu mistriħ biex jifi u jġeddet l-enerġija sabiex biex kif xira. Dan il-fejqanu huwa essenzjali għall-attività fizika u mentali matul il-jum. Browns and you. Laħar ċans tijek biex tibbukja vaganza ta' erba teams għalija ma' Granada Travel. Mill-10 sa' 13 ta' novembru, għal prezz imraħas ta' 530 euro. Titlifx dan il-ċans, Lukanda l fuq bazi ħafbord fi ċentru ta' Modika. U jkonna ċans nżuru Sirakuza, Noto, Katania, u nsibuħin anki għal shopping u ħafna l -ziet

Il-Public Broadcasting Services Limited i il-polisi għal lażra tal-programmi ta' ġbir ta' fondi minn aqdit filantropiċi fuq l istazzjonijiet tal-PBS li se jisiru fil-sena 2023. L-aqdit interessati jistaw d dokument tal-polisi fl mal l-applikazzjoni mis sit fundraisingpolicy.pbs.mt. L-applikazzjonijiet se jkunu edin jintlaqaw sal-31 ta' Deċembru 2022. Dr Mark ċwire, puħat din l-edizzjoni tal-program tal-lum e din nid Toxicity, it-tossiċita, u niprufawni f-muweza ta' menċini. ċaħat mis-semmiħat ħana, jiktib lekkek. għandit fajla, il-sena, uftitilu ħajrit nina TikTok biex per eżempju ra nara ricetti u għaffariet bħal dawn. Ftit jim wara għek kamilt u kien interessanti jemma kienu kol disgustanti l ammont ta' hate speech fuq kull video illi tela nis mux perfetti bħal kull Minu perfett, missema l-isfel, Speċajt kelli neħħi għax ma flaħtux, li tara mara jew raġel, sajzna ra kbir, ikolla e l-kuraċ u l-konfidenza u tkun komda ta' mel-video, u tajru b'mod dispreġġattiv ħabba d-dera li għadhom żar li li tinkwetani ħafna. Toxic people kullim imkien sar u issa din is-semmija toxicity to an extreme at a different da, level. Is-sinjur għandha punt validissimu, sinjura jina għalhekk u għalhekk jina naħseb illi l-internet daqs kemm jgħin soċjetà futura. Jekk ma jkunx hemm checks and balances anki mnaqxa fil-liġi ċiraħna ta' jena naħseb għad jalla lemma jena nisper li dala ħanajt ma jiġix, imma eventualment ħajkun hemm riċerka kbira li tajt li dak li għattajt din il-senjura fuq dan il-pjattaformi ta' media soċjali jista fil-fat jikkawza dannu għax kifet tajt sempliċi ħafna u titkellem xoċna kera ikraħ stupidu

x'namel le ngħid lek għax qed tiġri warajja, jew qed taħarni jew qed taħarisjan, noqogħdu attenti. Iġifieri sinjura, verament għandek punt validu u dan huwa sinjali ieħor tal-kultura sfortunata jew biex ngħidu hekk id-del tal-midja soċjali. Nirrepet, il-midja soċjali għandhom ħafna affarijiet tajbin xi stgħu jagħtu, ġifieri, imma ovvjament wieħed irid joqgħod attent u mhux hekk biss l-eżempju li qed nagħtu. Il-coping skills. Minna zażuh tifel tifla li qed jiflikja fuq il-TikTok o whatever ċinu il-messagċ? Il-messagċ huwa, mela jina, ma' dartek, ċaw, full stop fresh line, is-seks isu maġara, xej, un nistow mal kifet tajtissir, natu ħafna, in ħafna. Mela, din il-ġimma ġili għatta din ġiviri il-Facebook kikun nistan in-neħieħ, in-neħieħ għall mek għal-affarijiet tal-taxxol u anki mezz ta' kif nistan ik imma per eżempju. Din il-ġimma, tell-lajtu maċtan d-impressionauni illi għan għan għamil referenza għal-jom il-lum. Mella xaħatet jiet jipparteċipaw f-kompetizjoni, muħan jiet ċejn jiet u għet jider filmat. Taħt dan il-filmat, din il-persuna, xalijaw mandirizzati dawn il-kommenti, għanda barax ta' kommenti. Għal in-nies trid bil-kapaċità u s-sempliċità tiegħek u mhux bil-koxox barra trid tilbes adattat ad għal fejn tkun sejra. La tkun ħriġ biex tider, issa trid tkun lesta l-kritika tal-poplu. I ħadd l-eżempju. Din il-persuna bdiet ir respondijom, -respondijom mm -hmm. l lura. bil riżultat illi xraċet iżjed l-affari kienem vera ftit kummenti illi kienu jajdu inti t-murs bil kapacitatijak un-baħt ħatmu perfett wara kollu xo kullħat jekien inħosni komda l-inkunek un-amelek un-il-besek xallun inkun komda l-inkunek Himma l-kommenti kienu vera ġveri jien xil rajtu met madu jek yes. din l-persuna għanda għanda tfal Ekko Jo għanda U daħħa jibqa emmek Daħħa Daħħa Iġveri jim u għedin jaqraw dan l-kommenti Ma imċans li jibqa emmek Jivindu jib għetri attent Kristin, dana again it's a sign of the times Dan l komment li kullħati u għa terapista Li kullħati jaħseb li jifem Li kullħati Nirrepeti Għaxħan bat il-counter argument huwa imma jena dritt nesprim l-opinjoni veru, bla dubju. Għamma dini għadak, l-imbat e hate speech. Għallura din kol, dan kol huwa element tossiku fil-fat, dan huwa um, atteġament tossiku u kol, situazzjoni tossika fejn jena tajjeb u ħattijħor nistan maqdar. il, -krit il kriticizm li tkun hypercritical, t-kritikal ħin kollu, jkun sintomu tal-ko depressjoni, depressioni Imma li da' daqsek, li għu tiftakaret lek mux normali li jien nħos li jedha f-situazzjoni. dak il-ħin forsi t dawn il-feelings ġofija fija u għetnejt għetnejt d din il-persuna għetnejt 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 Imma, bl għetnejt I don't wear them out. għetnejt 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 propju għetnejt bat, kifet, nkun xem kini ornej isma veru id-dajat, mm -hmm. jo veru dak il-komment kien zejet. Imma dawn, ġifiri, memx dan il-berjer, split second dak li għaddej minni ktibtu għetu. Ekko. u għaleg, again, dil-ħagġa illi irrit il l minna r rma naħseb il-li jina jisni għandi dritt kritika jow l-opinjoni u ma nindunax din il-kosċenza soċjali l-ekkim sejħa emotional intelligence li jina ma nindix rispet, forse nista ma naqbilċ imma xortin il-rispet mod kif nindirit saħ mod kif in kelmek nista nkun assertif minna maqdar u anki l-element ta' kritizizm, dil-kritik muxet najt li dawn il ma' elementi uħor ta' situazzjoni tossika hija din l-hyperkritizizm jajdu la' fil-psikologi, jinnik kritika kollox, isu id-dinja għazina jina ta' jie, mandi xej għazin. Altru li għajtis majna għandi difetti tijak, imma fuq dik ma' naqbilx jgħan poġġe bil-eda. relazzjoni, situazzjoni tossika, fejn nħoss li il-ħin kollu il-ħin kollu il-ħin kollu U ma nċiviex, jow nċivi ftit, jow nibżal li jekkan nċivi xaħġa, għal-person uħra tajt ismajna tajt dik ta' għili għalija. Jow dawnu mal klim you never do anything, għatma ta' għamel xaħġa għalija, inti dejjemek, inti dejjem, inti għatma tejni, jow per eżempju, situazzjoni uħra, per eżempju, niftakar ftit ċurilu. Persona marret il-girlfriend marret ta' tu ċukkulata, ċukkulatina. U da' fetaha, U meta kienet naqra bajda ta' venti kunem forsi naqra sħana ta' uddub naqra ġifi, da' bet naqra. U reazzjoni ta' da' raġel kien poi bojfin, diġibtli, jgħidda s-sot il-person li forsi li ta' biex najdu għek ġesta mħabba, għara il-retaliation, dan l-element ta' self-centeredness, il criticism il hypocriticism U għank il li jinti f'din il-relazzjoni tri tiktar, tri tiktar, dejjem tri, dejjem tri. il-warning san uħrajn. Imma l-għura biex għax li jibda jafas. wieħed? Palma għadna qabel, u għet jista' jekk kemm il-kapaċità, jekk kemm il volontà jekk personi jistgħu li jpoġġi bil-qieda jitkelmu. Jużaw il-kaxxa ta' zarbun kifat jew tuża il-karta. Dina tajba. Dan huma deflectors jgħidulhom fil-psikoloġija li jiena tnuza mhux qed inħares lejk biex nattakkarilek, imma qed impoġġi din emozzjoni tinpoġġi din dan is-suġġeriment fuq biċċa karta u qed impoġġiha fuq il-mejda. Allura mlaji tiegħi, lajji tiegħek imma jagħta s-sitwazzjoni u hekk daw forsi jidru banali imma tantu ma' importanti. Hemm pereżempju terapisti barra ma' Malti anzi jeżiġu li jkun hemm l-emotions box. li kull relazzjoni koppja u lekk suggestions box minn hemm minn hemm ħarġet tal-customer ke, li inti tpoġġi hemmhekk u llum nitkellmu fuq din. Ħaġor li wieħed jista' jagħmel jinduna li dawn l-affarijiet setgħu ġew ħabba trobbija tiegħi jow għax il-mammi kienet kritika, għax kienet depressa, għadjem t-kritika, jow kienet abbużata, jow il-raġel talaqa, jow marra l-gwerra, minn minnin nannittana, jow danu ma kolla ffajt li nind, li ujien helit, għankunu ċarġi, jow danu ma u t skanta għalek il-geneologija, għalek kemm il-terapija transcendental terapi li għenja debattibli, ma ettati l-uzu taħħa għettati, perspettiva tal-situazzjoni. -ta Jung t-kellem Freud t-kellem fuq. Allora, in naħseb nuqdu attenti kiena li jek jena kolli xinajt ma l-principal ti għaj ma siħbi l-skola, ma li kollox dizastru di situazzjoni tossika irreversibli, ħankunu ottimisti, it can be a bad patch, pero dawn il-warning signs u darbora forse nitkemmu iktar fil-fond, inżommu għaf moħna u jekkemżon nitolbu għal-lajnuna. Kommenti l-irċivejna ta' malajr rigħart il-ġenituri li forse għedin jiziraw din fit tagħhom fl-skola l-hwejedġ dawn jikbru ma' jikunu kontenti għax dajem jinkum paraw li l-om ma ta' madwarhom imbat id droga eccetera dawn il-ġenituri ma jindunawx sewa ħafna dak li għetja id-doktor Mark u għasanna fit-mim ta' dan il-ħin jintarf xanajdilkom live and let live. Ta dik il libertà li l-ħattijħor jieħu nifs. Importanti, eżad, rispet. Inti, mentix kollox. Ekku, fil-fat. U min qed biex najdu għek jara dan sintomi, there is help, medication, therapy. Imma let stick to it and get help. Signori, kullħat e jankun ottimisti. Kullħat kapa għandru kapacita illi bil-mot il mod bil-mot tijaw l għallahjar biex konna soċeta minar krizi. Għal kulħat, għallu fit mimu għonek inkum ma' komada fl-istessin. Insemmilkom. Christine Delicata, għal